Il-lejla fuq One jkompli l-programm ta' kull nhar ta' ġimgħa, brillanti. Hekk kif dan il-programm wasal fl-aħħar fażi tal-provi, il-membri tal-ġurija professjonali qed ikompli jiġġudikaw bosta talenti li qed jitresqu qudiemhom f'dar il-Mediterran għall-konferenzi Il-Belt. Il-preżentatur Joseph Ketkuti żvela ftit informazzjoni dwar li żal-parteċipant f'din is-sensiela. Dan huwa Raffael ta' 13-il sena li jdoq il-kitarra. Għandna ħafna u ħafna talent f'Malta u Għawdex, u għetnejt Għawdex il-lum għax għandna l-istar applikant tal-lum u nista' forsi ntik naqra hekk titwila żgħira jismu Raffael li sar wieħed għandu 13-il sena du kemm laqhom u da Raffael illum se verament għal jidoq il-kitarra, jilab bil-kitarra kważi, imma ma nafux u se jimpressjoni lill-ġurija. Ketkuti spjegalna li l-lejla t-tielet programm ta' Brillanti se jkun mimli emozzjonijiet u li kull min iħobb il-mużika għandu jsegwi dan il-programm fit-8:30 ta' filgħaxija fuq One. Ħanraw ħafna emozzjonijiet, kifetlek min jifraħ, min jibki, imma dik il-kompetizzjoni wara kollox 10,000 euro mhumiex ftit u jieħodhom biss dak li jirbaħ is-sensiela, jieħodhom biss dak li aħna nistgħu ngħidulu biex nagħmlu quddiem Brillanti.